Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell fejn qed jattendi għal summit tal-Kunsill Ewropew li lejh qed jattendu il-mexxejja ta' kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Din il-laqgħa ta' jowmej bejn il-mexxejja Ewropej qed tiffoka primarjament fuq il-gwerra fl-Ukrajna. Fl-ewwel jum ta' dan is-summit tal-Kunsill Ewropew attenda wkoll is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres. Il-mexxejja Ewropej flimkien mas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti tkellmu dwar sfidi li taffaċċja quddiem għad-dinja fosthom il-gwerra fl-Ukrajna u anke t-tibdil fil-klima. Qabel beda dan is-summit tal-Kunsill Ewropew, il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel irrimarka li l-Unjoni Ewropea u n-Nazzjonijiet Uniti iħaddnu l-istess valuri. Matul din il-laqgħa għolja ingħaqad mal-mexxejja Ewropej b'mod virtwali il-President Ukren Volodymyr Zelensky li tkellem dwar l-aħħar żviluppi tal-gwerra f'pajjiżu. Fuq l-aġenda tal-Kunsill Ewropew hemm ukoll it-triq quddiem fil-qasam tal-enerġija, is-suq uniku u l-kummerċ. Tul il-jum tal-ġimgħa il-mexxejja Ewropej se jitkellmu dwar l-ekonomija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea.